L-Isqof Tawdex Monsinjur Anton Tewma ratħar lill-Alla xogħol li wettaq l-Isqof Mario Grech fil-15-il sena li serva bħala Isqof Tawdex. Fl-ewwel ittra pastorali tiegħu Monsinjur Tewma qal li permezz tal-Isqof Mario Grech il-mulej ta' ħafna grazzi lid-Djoċesi Awċija. Qal li l-imħabba ta' Monsinjur Grech għall-kelma talla waslitu biex isaħħaħ il-katekiżmu ta' tfal u l-adolescenti, imexxi l quddiem diversi gruppi bħal huma dawk tal-Lezzjo Divina, il-komunitajiet neokatekumenali u l-komunitajiet ewkaristiċi. Sostna li Monsinjur Mario Grech għamel dan mingħajr ma warrab l-għaqdiet u l-movimenti tal-Leġġun ta' Marija, il-Mużew u l-Azzjoni Kattolika. L-Isqof il-ġdid Tawdex qal li l-Isqof Grech saħaq kemm felaħ biex l-Ewkaristija tiġi ċċelebrata bid-dinjità li tissoqilha u li spiss kien idawwal lill-insara b'omeliji sbieħ. Monsinjur Anton Tewma qal li l-Isqof Grech kien attent tal min qed ibati u ta' spiss wieħed kien isibu ħdejn is-sodda tal-marit u ta' min qiegħed imut. Kompla jgħid li Mario Grech tkellem favur il-barrani u ħeġġeġ lil kulħadd biex ikollu qalb kbira li tilqa' lil kulħadd. Monsinjur Anton Tewma temm l-ittra pastorali tiegħu billi rringrazzja lil Monsinjur Mario Grech li qal li se jieħu biċċa mill-Knisja Awċija fil-qalba tal-Knisja Universali.